L-Ene Malta lestiet it-tiswijiet tal-Interconnector bejn Malta u l-Italja wara li dan kien intlaqad bankra ta' vapur waqt maltempata f'Marzu li għadda. L-Interconnector li jaqat lil Malta mal-grilja tal-elettriku Ewropea intefa' sakemm saru tiswijiet meħtieġa. Il-provvista tal-elettriku sa dan it-tant se tkun qiegħda tingħata mis-sorsi lokali tal-ġenerazzjoni tal-elettriku fosthom l-impjanti ta' emerġenza tal-Ene Malta f'Delli Mara. L-Ene Malta qalet li għal kważi 3 ġimgħat inġiniera u tekniċi tagħha flimkien mal-kumpanija li kienet ipproduċiet l-Interconnector irranġaw il-sarat fil-kejbil tad-dawl f'qiegħ il-baħar li lin mix-xatt f'San Pawl il-Baħar. Wieħed mill-inġiniera tal-Ene Malta, l-Inġinier Ian Spiteri, spjega kif il-ħaddiema bdew it-tiswied billi qataw medda ta' ftit aktar minn kilometru u nofs ta' kejbil f'qiegħ il-baħar permezz ta' apparat robotiku. L-ewwel bidu tal-proċess kien li naqtaw il-kejbil minn madwar kilometru barra mix-xatt, niġbru il-kejbil, inneħħu l-protezzjoni mekkanika li kellu li kienu l-każ ta' inxels, naslu għat-tieni qata u jinqata minn hemmhekk. Intqal kif dawn it-tiswiet ġew jiswew madwar 25 miljun euro u l-Ene Malta fetħet proċeduri legali kontra s-sidin ta' tanker Kempi li kkawża l-ħsarat sabiex titħallas għal dawn id-danni. Ix-xogħlijiet ta' tiswija saru abbord il-vapur speċjalizzat Nexans CLV Aurora, bastiment ġdid li ġie varat is-sena l-oħra. Dan huwa l-akbar vapur tat-tip tiegħu fid-dinja magħmar bl-aħħar teknoloġiji sabiex iqiegħed cables twal taħt l-ilma u jagħmel manutenzjoni u tiswijiet tagħhom. Btul ta' kważi 100 kilometru l-Interconnector wassal l-elettriku mill-grilja tal-Elettriku Ewropea fis-Qallija lejn Malta. Dan isir bħala parti mit-taħlita tas-sorsi ta' enerġija li tikkontrolla l-Ene Malta. Din il-konnessjoni bil-kejbil sottomarin tissupplixxi medja ta' 20% tal-elettriku għal Malta. Sabiex tibqa' tiżgura s-sigurtà tal-provvista tal-elettriku f'pajjiżna l-Ene Malta ordnat medda ta' aktar minn kilometru ta' kejbil ġdid tal-Interconnector sabiex tibqa' żomm il-ħażna meħtieġa f'każ li jerġa' jkun hemm ħsarat jew inċidenti oħrajn.